L-għada tal-maratona ġbir ta' fondi bris pazjenti bl-ALS li matula inġabru aktar minn €1,600,000, il-Gvern permezz tal-Awtorità tad-Djar se jagħti €60,000 lit-tieni dar ta' Darbjorn biex jinbena ġim speċjalizzat għal pazjenti b'mart newroloġiku. F'Dar Bjorn f'Ħalqormi, Bjorn Formosa spjega kif dan il-ġim se jkomplu jiżdiedu servizzi speċjalizzati li pajjiżna qatt ma kellu. Dal-apparat pratikament ħajkun qed jindirizza pazjenti b'mart neuroloġiku permezz ta' apparat speċjalizzat biex jindirizza dawn il-kondizzjonijiet u fl-istruttura. Ta' Dar Bjorn ġdida il-pazjenti residenti ħajkun jistgħu jibbenefikaw minn dawn is-servizzi flimkien mal-miet ta' pazjenti bħal is-sejħdu servizz terapeutiku ġewwa d-dar tagħhom. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes qal li din mhix l-ewwel darba li l-Gvern qed jgħin għaqdiet u d-djar soċjali biex itejbu s-servizzi bris min jagħmel użu minnhom. Iddeskriva lill-ALS Malta bħala l-punt ta' referenza għal persuni li jbagħtu minn mart newroloġiku. Il-Gvern ħass li kellu jappoġġja wkoll din l-inizjattiva billi kif għamel f'diversi djar Maltin biex jgħin persuni b'diżabilità, persuni li għandhom problemi ta' mobilità li jgħinhom permezz ta' faċilitajiet, f'din id-dar se jkun hemm apparat speċjali li huwa Neurogym li l-intenzjoni tiegħu huwa li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawn in-nies.